Meta fadal biss ftit sigħat biex nhar is-Sibt li ġej jalaq iż-żmien biex jintefgħu in-nomini għall-elezzjoni tal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista, issa dan qed ikun sors ta' ġlied ġdid fil-Partit Nazzjonalista. Skont is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali, l-establishment nazzjonalista irid li ma' Bernard Grech fit-tmexxija ikun hemm id-deputat Janice Ketkuti. Ketkuti kienet ġiet imbuttata mill-kap Bernard Grech innifsu fil-kampanja għall-aħħar elezzjoni ġenerali. Oriġinarjament l-establishment nazzjonalista rid lil Mark Anthony Sammut li iżda dan tgerrex wara il-ġlieda bejn id-deputat Joe Giglio u Carol Aquilina u dawk qribu fit-tmiem il-ġimgħa li għadda. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali qalu li huwa ingħata parir biex għalissa joqgħod pass lura. Fuq Facebook Sammut iġġustifika il-pass li ħa billi iddikjara li se jibqa' jiffoka fuq l-irwol tiegħu bħala membru parlamentari. Bħalissa il-Partit Nazzjonalista għandu żewġ viċi kapijiet, Robert Arrigo u David Agius li laħqu fi żmien Adrian Delija wara it-telfa elettorali tal-2017. Madankollu minn din is-sena il-Partit Nazzjonalista se jirtira id-deċiżjoni li kien ħaf fl-2014 u se jibda jkollu viċi kap wieħed minflok tnejn. Wara l-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta sovrana, Robert Arrigo kien qal li huwa se jikkontesta għall-ebda irwol ieħor fil-Partit Nazzjonalista. Min-naħa tiegħu David Agius qed jagħmel minn kollox biex iżomm postu bħala viċi kap nazzjonalista minkejja li jaf li tal-establishment fil-partit ma jriduhx u qed jaħdmu kontrih. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali għalulna li l-establishment mhux se jaħfirilu talli ma kienx wieħed mid-deputati tal-Blue Heroes u talli kien viċin ħafna tal-ex kap nazzjonalista Adrian Delija li spiċċa tneħħa mill-istess establishment biex minfloku poġġa lil Bernard Grech. Agius qed iwieġeb għal dan billi jgħid lin-nies li huwa ħadem ma' kull kap nazzjonalista. Meta mistoqsi minn One News, David Agius qal li teħalli il-bib miftuħ u se jagħti il-kummenti tiegħu dwar dan aktar tard. Intant il-ħamis mal-Gazzetta The Times, id-deputat nazzjonalista Grazzella Gallia qalet li tikkunsidra li titfa' in-nomina tagħha għal dan l-irwol. Gallia li hija bint l-eks Ministru Nazzjonalista Censu Gallia se tkun it-tieni mara li tikkontesta għal dan l-irwol jekk tikkontesta wkoll Janice Ketkuti. Mat-Times Grazzella Gallia irrimarkat li fl-elezzjoni ta' Marzu li għadda hija kienet l-unika mara li telet fisem il-Partit Nazzjonalista fl-ewwel round. Osservaturi politiċi qalu lil One News li dan il-kumment juri li Grazzella Gallia tefed botta li Janice Ketkuti il-magħżula tal-establishment nazzjonalista. Wara l-elezzjoni li għaddiet hija spiċċat f'nofs kontroversja meta għalkemm kellha il-faċilità li titla' fil-Parlament bil-by-election għażlet li minflok tisfrutta il-mekkaniżmu tal-ġeneru. Attivisti tal-Partit Nazzjonalista huma konvinti li dan sar wara pressjoni mill-partit biex jiġi evitat li tiġi eletta il-kandidata Emma Portelli Bonnici li hija meqjusa bħala liberali wisq għall-Partit Nazzjonalista. Barra minn hekk din il-mossa għenet biex jiġi elett ukoll Karl Mifsud Bonnici li għalkemm mhuwiex eżattament fil-kotba tajba tal-establishment igwadanja mill-fatt li l-Partit Nazzjonalista ħass li ma jaqbillux jiksira ukoll ma ta' Mifsud Bonnici.